Il-politika tal-partit nazjonalista hija mibnija fuq l-inklusivita fejn apprezzaw il-valur tat-toleranza bil-priorità tkun il-ħajja tal-bniedem. Ekstqar il-kap tal-partit nazjonalista Bernard Grech matul żjara li jagħmel il-komunità Islamika f'Raħal Ġdid inkluż il-moskea u kif ukoll l-iskola li tinsab fl-istess post. F'din il-mawra tagħna f'din il-moskea ltqajt mal-imam ħadd pjaċir illi sirt nafu aktar miqrib. Flimkien nistgħu nibnu soċjetà aktar inklusiva fejn tassew napprezzaw il-valur tat-tolleranza bejnietna ma tolleranza mhux lej xi ħadd li huwa inqas minna ma lej xi ħadd li huwa bħalna li għandu l-istess ħolm, l-istess xewqat li jgħix ħajja diċenti, ħajja sabiħa fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem huwa l-istess ġej minn fejn ġej, jemmen x'jemmen, kull ma jrid huwa li jgħix ħajja diċenti u seren. U għalhekk irid inkun Prim Ministru ta' pajjiż illi fih fiħdanu nipprattikaw it-tolleranza rispett lej xulxin. Tul din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputat Jason Azzopardi u mill-kandidat Ivan Bartolo. L-imam Mohammed El Sadi ringrazzja lill-Partit Nazzjonalista li minn dejjem wera lid tal-ħbiberija fejn bil-politika li wettaq fil-passat għaraf li jgħin kemm il-libjani fl-eqel tar-rebbija qarbija u kif ukoll għen biex tissaħħaħ l-edukazzjoni fl-iskola primarja tal-istess komunità. Bernard Grech għall-opportunità li jiltaqa' mal-istudenti u l-allima u seta' wkoll jara x-xogħol li jagħmlu tul din is-sena akademika.